warajja fejn kien joqgħod sieħbi Nenu Buħaġar. Hawnhekk tista' tgħid li kien extension ta' il-każin. Jilqa' n-nies, jittessera n-nies, ikollu bżonn xi ħaġa jaqdik minn kollox kien. Fl-età ta' 96 sena, is-sibt wara nofsinhar għal ħabta ta' satejn ħalla din id-dinja Nenu Buħaġar, soldat tal-azzar fl-istorja tal-Partit Laburista, raġel li mar il-ħabs għall-ideali tiegħu li ħadem mhux ftit biex l-istorja tal-istess partit żvolġiet kif nafu għallum. Lelu m'hemmx għalih nazzjonalisti u laburisti, qalbu tad-deb għal kulħadd, kien jgħin kulħadd u żgur ħadd mhux se jinsih. Minn dak il-żmien bdejna nirċievu ċertifikat minn il-lider tal-partit pala l-iktar lokal li kellu membri mseħbi fil-partit għal sena wara sena. Li kellu Nenu kien ħabib ta' kulħadd, it-terran tiegħu milquh kulħadd, m'hemmx edewwa, ħbib ma' kulħadd Nenu, jgħin anke l-fqir kien Nenu, mill-partit Nenu li sta ngħidlek qatt ma ħaxej imma dejjem ta' Nenu, qatt ma ħaxej. Fil-Gazin Laburista tal-Gżira fejn Buħaġar twilet, trabba u għex, iltqajna ma' sindku tal-lokal Konrad Borchman Xe, ma' riżuru San Vincenz de Paul ftit ta' xurilu u timbru li ħalla f'ħajtu huwa indellibli. Li laqatni ħafna, maċina mort hemmhekk biex nistaqsi fuq il-Gżira fl-antik, eċetera, eċetera. Kif semmejt l-kappellan Manxe, ġifieri Gżirjani jafu li kien kappellan fi żminijiet ibsin, qabad jikbi. U dak juri kemm Nenu kien bniedem li kien ħobb il-kulħadd, kien anki bniedem li fi żminijiet koroħ li għaddew minnu bejn l-Istat u l-Knisja, kien dejjem minn ta' quddiem li kien xorta iħobb il-parroċċa u jħobb il-komunità daqs li ma kienet jiġri xejn. Momenti war li tħabbret l-aħbar ta' mewtu, il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq Twitter esprima diqa tiegħu u deskriva lil Nenu Buħaġar bħala raġel ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Kondoljanzi għal mewt tiegħu waslu wkoll mill-Partit Laburista li qal li Nenu Buħaġar kien jgħix l-ideali li jemmen fihom. Il-funeral ta' soldat tal-azzar se jsir nhar it-tnejn fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja Parrokjali tal-Gżira. Ix-xewqa tiegħu kienet li jgħix in-numru tal-bieb li huwa 101. Disgrazzjatament met qabel, met ta' 96 sena, però seqpa nfakkar minn kulħadd.